Il-ħadd li ġej imsejħin kollha kemm aħna għal protesta nazzjonali. U hija protesta nazzjonali propju il-mument huwa wieħed nazzjonali u mhux wieħed nazzjonali ta' kuljum. Huwa mument nazzjonali importanti ħafna. Ekstqar il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċ Kalaxxone f'kummenti lil Net News kif nhar il-ħadd li ġej se ssir protesta nazzjonali quddiem Kastilja, protesta li tibda fl-4 ta' wara nofsinhar. Elix Periċ Kalaxxone fisser kif il-Gvern huwa kompliċi fil-ħadma tal-isptarijiet dan fil-waqt li insista fuq l-importanza li n-nies ikunu preżenti nhar il-ħadd sabiex iwasslu l-messaġġ li l-poplu xaba minn dawn it-teatrini ta' kuljum. Hawn huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sakemm il-poplu Malti u Awċi jieħu flusu lura. Id-dil tal-isptarijiet, dak id-dil li ġie ppreżentat lilna bħala li kellu jtina l-aqwa sistema ta' saħħa fl-Ewropa, ġi imnissel qabel ma twieled. Ġi mwellet wara li tnissel u baqa' jitħaddem sal-aħħar ġurnata b'riżultat ta' pjan maħsub minn qabel li kien konfoffa kollużjoni bejn il-Gvern u bejn iż-żewġ kumpaniji. Il-protesta tal-ħadd se tkun indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-waqt li mistennija jipparteċipaw ukoll numru ta' kelliema.